Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello, tfal! Qabel ma nidħlu ġo kwalunkwe dar, x'inhi l-ewwel ħaġa li naraw? Naraw id-dar minn barra. Din ngħidula il-faċċata tad-dar. Araw ftit dawn id-djar. Biex nidħlu ġewwa, għandna bżonn ngħaddu minn x'imkien importanti ħafna. Ja fid-dar ikollha it-taraġ barra, jew forsi ġewwa. Jista' jkun ukoll li ma jkollix taraġ, forsi jkollha tarġa waħda barra. Imbagħad x'għandna? Għandna il-bieb. Il-bieb huwa dak li jżommna siguri ġewwa u niftħuh biss biex nilqgħu nies li nafu u li nħobbu. Huwa l-entratura għad-dar ħelwa tagħna. U dawk huma it-twieqi. It-tieqa tgħinna nħarsu barra lejn ix-xemx jew ix-xita mingħajr ma nixxarbu. U meta niftħuha, tħalli l-arja friska u dawl jidħol jiffriskaw il-kmamar tagħna. Tafu x'inhi l-aktar ħaġa affaxxinanti tad-djar? Jekk tħarsu lehom b'attenzjoni kbira, tindunaw li d-djar huma fil-fatt magħmula minn ħafna forom differenti imwaħħlin flimkien. Il-bieb jidher qisu rettangolu twil, it-twieqi jidhru qishom kwadri. U barra minn Malta is-saf ħafna drabi ikollu forma ta' trajanglu ponta il fuq. Kika tinsab lesta għal proġett ġdid tal-arti. Hija trid tibni l-isbaħ dar li qatt teżistiet. Imma minflok se tpinġi linji bil-labsijiet se tagħmel kollaġġ. Kollaġġ huwa meta naqtow biċċiet tal-karti differenti u nwaħħluhom waħda ħdejn l-oħra u nagħmlu stampa kbira. L-ewwel taqbad l-imqass u taqta' kwadru kbir ħafna minn karta safra. Dan se jkun il-ħajt tad-dar. Twaħħlu b'attenzjoni f'nofs folja bajda. Imbagħad tieħu karta ħamra u taqta' forma ta' triangolo kbir bi 3 naħat. Hija tpoġġih preċiż fuq il-kwadru l-isfar u dan huwa is-saqaf. Kika ġġib karta kannella u taqtaħħa forma ta' rettanglu twil. Twaħħal ir-rettanglu isfel nett f'nofs il-kwadru l-isfar. Il-bieb jinsab f'postu. Imma dar mingħajr twieqi tkun modlama ħafna, le? Allura Kika taqbad karta blu ċara u taqta' 4 kwadri żgħar u twaħħalhom 2 fuq u 2 isfel. It-twieqi lesti. Biex tlesti l-kapulavur tagħha, Kika taqta' 3 rettangli ċkejknin ħafna u rqaq mill-karta l-griża u twaħħalhom wieħed taħt l-ieħor eżatt quddiem il-bieb. Dawk huma t-taraġġ. Kika rnexxielha tibni dar sħiħa u mill-isbaħ sempliċiment billi użat il-forom. Nejnu fit-tindif tad-dar. Xogħol tad-dar. Nħallu nadif. Niġbru ġugarelli.
Tfal, tridu xinqablu l-klim mal-oġġetti tajjeb. Għandi ritratt ta' dar minn barra u għandi wkoll setta klim li hemm bżonn ninqabluhom mal-oġġetti tajjeb. Tlaqna? Nibdew mill-faċċata u l-klim bib, tieqa, tarġa u saqaf. Meta intom taslu d-dar, minn fejn titħlu? Mit-tieqa ma tarax, mill-bib ekku. Allura t-tieqa hija din, proset tfal. Qudiem il-bib xem, ara ma tmorrux taqgħu f'xi waħda ta' din tarġa, ekku. U dak li jinsab fil-oli fejn ħafna drabi ngħidulu bejt. Dak x'inhu? Dak is-saqaf. Proset tfal. Biex din id-dar tibqa' tidher sabiħa u tkun post relassanti u mhux il-mama u l-papa biss iridu jagħmlu x-xogħol. Anki t-tfal għandhom rwol importanti biex jgħinu fit-tindif u jżommuha nadifa. Narakom għada u sa dan it-tant ħarsu lejn id-dar tagħkom u fittxu l-forom kollha li ssibu. Ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.